Waqt li l-Prim Ministru Joseph Muscat jinsab fuq żjara ta' 30 fiċ-Ċina, ġie ffirmat Memorandum of Understanding bejn il-Gvern Malti u dak Ċiniż li jkopri 5 snin. Dan il-ftehim jolqot numru ta' setturi differenti. Fil-qasam tal-enerġija, iż-żewġ pajjiżi se jaħdmu flimkien fuq proġetti relatati mat-tibdil ta' skart f'enerġija, riċerka f'teknoloġija ħadra u żvilupp ta' sorsi ta' enerġija rinnovabbli. Il-Memorandum of Understanding jitratta wkoll diskussjonijiet mal-linji tal-ajru biex ikunu stabbiliti titjiriet diretti bejn iż-żewġ pajjiżi u twaqqif ta' faċilitajiet ta' manutenzjoni fuq l-ajruplani fiż-żewġ pajjiżi. Malta u ċ-Ċina se jiddiskutu l-kooperazzjoni f'proġetti infrastrutturali relatati mat trasport, l-enerġija, it-telekomunikazzjoni u l-housing. Fost dawn il-proġetti hemm il-bini ta' pont bejn Malta u Għawdex, breakwater f'Marsamxett u monorail. Setturi oħra inkluż f'dan il-Memorandum of Understanding huwa r-riċerka u l-innovazzjoni. Fil-fatt, iż-żewġ pajjiżi se jaraw li jsiru laqgħat bejn il-Kunsill Malti tax-Xjenza u t-Teknoloġija u l-Ministeru Ċiniż għax-Xjenza u t-Teknoloġija bilan li jkunu identifikati oqsma ta' interess komuni u jħeġġu intrapriżi biex jikkunsidraw faċilitajiet ta' riċerka u żvilupp. Il-ftehim se jinkoraġġixxi kooperazzjoni fl-industrija kreattiva, partikolarment fis-settur tal-logħob diġitali, filwaqt li ssir ħidma konġunta biex jitkabbar it-turiżmu fiż-żewġ pajjiżi. Rigward l-edukazzjoni, se jsir studju dwar l-iżvilupp ta' kampus Mediterranju f'Malta, immexxi minn universitajiet Ċiniżi li huma kwalifikati. Studju ieħor relatat mal-edukazzjoni huwa dak dwar klassijiet fl-iskejjel sekondarji li jippromovu l-lingwa u l-kultura Ċiniża fost iż-żgħażagħ Maltin. Se ssir ukoll ħidma biex ikun hemm skambju ta' studenti bejn iż-żewġ pajjiżi. Malta u ċ-Ċina se jmexxu iżjed il-quddiem liċ-Ċentru Reġjonali tal-Mediterran dwar il-mediċina tradizzjonali Ċiniża f'Malta biex anke ssir iżjed kooperazzjoni fis-settur tas-saħħa. Il-ftehim jitratta wkoll l-isport, is-servizzi finanzjarji u l-kultura taż-żewġ pajjiżi. Barra minn hekk, Malta u ċ-Ċina se jinkoraġġixxu l-koproduzzjoni ta' films u programmi u se jidħlu fi ftehim bilan li jappoġġjaw dan. Il-Memorandum of Understanding iwassal sa Diċembru 2019 u ż-żewġ pajjiżi qablu li wara dik id-data jinfetħu diskussjonijiet għal pjan ġdid li jkopri 5 snin oħra.